Il-ħadd 14 ta' Ġunju u l-jum dinji tad-donaturi tad-dem b'numru ta' persuni li jagħmlu l-kuraġġ sabiex imorru jagħmlu l-ġest nobbli tal-għoti tad-dem. Bħal dejjem bħalissa hemm bżonn ta' dem ta' kull tip minħabba numru ta' operazzjonijiet li jsiru kif ukoll minħabba numru ta' inċidenti li jseħħu matul is-sena. Tal-istazzjon żar iċ-ċentru tal-għoti tad-dem f'Tal-Pjetà u tkellem ma' wieħed mill-managers Gino De Giorgio li ringrazzja l dawk kollha li jagħmlu l-kuraġġ sabiex jagħtu d-dem filwaqt li ħeġġeġ lil pubbliku Malti sabiex ma jibżax u jagħti d-dem. Dejjem ikun nuqqas għalhekk wieħed jagħmel ħsieb u daħsib jagħmlu fatt. Fiċ-ċentru tal-għoti tad-dem tkellimna ma' numru ta' donaturi li diskrevawna l-esperjenza tagħhom. L-ewwel darba li tiġi ħajkollok naqabiża għaddejt minnha imma mbagħad tiġi ħaġa regolari. Hawnhekk għajsek tiġi d-dar kulħadd idur miegħek nies familjari tħossok relaxed, ġifieri tkun mill-qoħ. Ovvjament wara żmien in-nies hawnhekk l-istaff jidrak, ġifieri ma jkollokx diffikultajiet ta' xejn. Tagħmel xi ħaġa tajbu li dak li jkun itteħ xi ħaġa li hija daqshekk prezzjuża. Il-ħsieb li inti ġa ħatejni ħajja ta' ħadd ieħor meta tistek ma tkunx inti tkun xi ħadd minn tal-familja tiegħek huwa biżżejjed hu. I recommend it to everyone. Don't be scared. I think it helps out. It could be a mother, father, daughter, grandmother. Get out there and give as much as you can. It's one thing you can give back to the community. Tkellimna wkoll ma' wieħed mit-tobba preżenti Dr. David Fenech li fisser x'għandu jagħmel wieħed sabiex jipprepara ruħu sabiex jagħti d-dem. Ħeġġuh jiġi hawnhekk għandna kwestjonarju aħna li easily jaqraw jiġifieri min ikun ilu jagħti ikun draħax bażikament id-domandi ma tantx jinbidlu. Importanti li dik il-ġurnata, speċjalment ta' żmien issa li bdiet isħana, dak li tkun ġurnata li ma jkunx tant ħajtħabat, ma jkunx tħabat ħafna qabel u ma jiġix ikun għadu ma kil xejn, ġifieri jieħu xi ħaġa breakfast ħafif. Importanti li jekk wieħed jixtieq jagħti d-dem jieħu miegħu karta ta' identità jew mezz ta' identifikazzjoni.